F'laqgħa tlieta filgħodu l-Union tal-Għalliema l-MUT u l-mexxej Laburista Joseph Muscat iddiskutew id-diversi proposti li l-istess MUT qed tressaq fil-qasam tal-edukazzjoni. Joseph Muscat qal li l-Għalliema huma msieħeb essenzjali biex nibnu futur li jgħaqqadna. Id-deċiżjonijiet strateġiċi fil-qasam tal-edukazzjoni rridu naħduhom flimkien, qal il-mexxej Laburista. L-Għalliema huma msieħba essenzjali f'dan kollu u lan tagħna f'dan il-qasam huma li kull klassi kollu l-aqwa l-impossibbli. U nemmnu li għandna riżorsi umani diġà li nagħmlu dan kollu possibbli b'mod ta' inċentivi, b'mod ta' ħarsin ukoll lejn il-futur kemm tal-Għalliema kif tal-istudenti. Qal li l-Partit Laburista mhux sejesperimenta jew juża lill-Għalliema iżda jrid li jibni flimkien mal-Għalliema strateġija li tħares il quddiem u li twassal għas-snin ta' wara, irrispettivament minn min ikun fil-gvern. Dwar is-sistema tal-kulleġġi l-mexxej Laburista saħaq li filwaqt li kien hemm aspetti pożittivi bir-riforma huwa inkwetanti l-fatt li jidher li m'hemmx ownership tas-sistema mill-Għalliema. Qal li rridu sitwazzjoni fejn l-Għalliema jkunu huma li jimbuttaw il-qudiem din is-sistema. Joseph Muscat irrefera wkoll għat-tibdil fil-kurrikulu u saħaq li gvern ġdid jerġa' jidħol f'diskussjonijiet ta' konsultazzjoni mal-Għalliema fejn l-awtoritajiet ma jkunux ikkonsultaw biżżejjed magħhom. Min-naħa tiegħu il-President tal-MUT Kevin Bonello qal li kif tagħmel qabel kull elezzjoni ġenerali l-MUT qed tippreżenta l-ideat u l-proposti tagħha lil partiti politiċi biex flimkien joħroġ x'inhu l-aħjar fil-qasam edukattiv. Kevin Bonello ppreżenta wkoll rapport ta' riċerka fuq ir-riforma tal-kulleġġi b'dettalji importanti biex tkun ippjanata l-istrateġija fil-qasam edukattiv. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-kelliem ewlieni Laburista l-Edukazzjoni Evarist Bartolo, il-kelliem Laburista l-Edukazzjoni Ogħla, Università u Riċerka Owen Bonnici, id-Deputat Carmen Uvella responsabbli mit-tfassil tal-programm elettorali u l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista James Piscopo.